Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qiegħed taħt pressjoni kbira, inkluż internament. U l-akkademiku u preżentatur fuq Net Television George Vidal Zamit qal jaf wasal iż-żmien li l-kap tal-Partit Nazzjonalista jersaq għal vot ta' fiduċja. Fil-programm Extra fuq ix-Xandir Nazzjonali, Vidal Zamit tkellem dwar kif bit-tielet kap fi 8 snin il-Partit Nazzjonalista tibqa' jsiba diffiċli biex imexxi l quddiem l-idejat tiegħu. Mhux neċessarjament il-kap qed ikollu s-saħħa biżejjed biex imexxi l-partit fejn jixtiequ. U min hu? Kien hawn li Vital Zammit tkellem dwar l-għażliet li jkollu l-kap tal-partit f'mumenti bħal dawn bil-preżentatur Xavier Balzan ikompli staqsi għaliex jaħseb li Bernard Grech ma jħux dan il-pass. Jiena naħseb illi wasal iż-żmien illi kap ta' partit jekk hemm bżonn iressaq kunsil ġenerali dawn ma l-idea tiegħi ħanerġa' nitlob vot ta' fiduċja fija nnifsi. Riċentament Bernard Grech kellu saħansitra jibla kliem li qal pubblikament għax ma sabx l-appoġġ tal-grupp parlamentari fuq diversi temi. Għar minn hekk rapporti fil-medja indikaw ġlied intern li mar li lim suġġetti diskussi fil-grupp parlamentari. Mario Tomas Vassallo, akkademiku wkoll ikkummenta hekk fil-programm Extra. L-ikbar problema għal il-Partit Nazzjonalista maqsum ideoloġikament u doqdux tgħidu li mrewħa jew mużajk. Għax il-mużaj kollu xquq, pero hemmhekk kun senturi hemm. Fi kliem Zammit, l-għażliet ħafna drabi jiġu b'konsegwenzi. Iżda u x'inhu il-problema qiegħda hemm. Jekk il-Partit Nazzjonalista qed jeleġġi kap u mhux qed jirnexxielu jpoġġi l-merkla kollha warah, mela dik kull darba qed tinħoloq problema.